Il-lingwa tas-sinjali Maltija ġiet rikonoxxuta bħala lingwa uffiċjali Maltija. Dan seħħ hekk kif ftit tal-jiem ġiet approvata liġi mill-aħħar stadju fil-Parlament, pass li kien deskritt mis-Segretarju Parlamentari Justin Caruana bħala wieħed storiku. Permezz tagħha persuni neqsin mis-smieħ ikunu jistgħu jikkomunikaw bħal kull persuna oħra però ovvjament bil-lingwa tagħhom. Il-persuni neqsin mis-smieħ huma parti integrali mis-soċjetà tagħna u huwa importanti li jkunu jistgħu jikkomunikaw mal-bqija tas-soċjetà. Mezz ta' kif huma jkunu jistgħu jkunu parteċipi b'mod sħiħ u effettiv fis-soċjetà tagħna, allura jkunu jistgħu jikkomunikaw, jibbenefikaw mis-servizzi, jaċċessaw ukoll għall-informazzjoni, ovvjament ukoll ikun hemm tisjieħ ta' drittijiet tagħhom u tal-kwalità tal-ħajja tagħhom. Iżda dan ikun possibbli kemm il-darba jkun hawn biżżejjed interpreti. Dan il-gvern ma qadx jitu fuq zaqqu għaliex waqqaf servizz ta' interpreti biex ikun hemm aktar opportunitajiet ta' xogħol. Dwar dan tkellimna wkoll mill-interpretu Maris Bonnici. Bħalissa tissir ħidma biex finalment ikun hemm kors uffiċjali mill-Università direttament konċentrat fuq l-interpreting. Aħna qed nistennew bil-ħerqa ġifieri biex ukoll kompli x-xogħol tagħna jkun verament professjonali, dejjem nilħu livelli aħjar u nagħtu servizz b'mod aħjar. Ix-xogħol li jagħmlu l-interpreti huwa imprezzabbli għal dawn in-nies għaliex jiffaċilitaw il-ħajja u l-komunikazzjoni tagħhom sabiex verament ikollna soċjetà inklusiva. Huwa pass il qudiem għax hija lingwa li għalihom qed jikkomunikaw biha, hija lingwa tagħhom qed jiftehmu bejniethom u għandhom kull dritt li din lingwa tkun irrikonoxxuta. Allura huwa pass verament il qudiem fl-aħħar ġifieri qed ninaqdu wkoll ma' pajjiżi oħrajn fl-Ewropa li diġà rrikonoxxew il-lingwa. Permezz ta' dan ir-rikonoxximent Malta ssaħħaħ ukoll l-inklużjoni u drittijiet ta' persuni neqsin mis-smieħ. Dan fid-dawl li pajjiżna huwa wkoll parti mill-Konvenzjoni ta' Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità.